Vision Zero. Din kienet it-tema ta' konferenza organizzata minn Doctors for Road Safety fil-Palant Verdala, fejn matula ntqal kif Malta l-inċidenti ta' traffiku jibqgħu ir-raġuni ewlenija wara diversi imwiet ta' persuni bejn l-etajiet ta' 5 snin u 29 sena. Fetaħ din il-konferenza l-President ta' Malta George Vella li jenfasizza fuq il-punt li attitudni egoista jew moħħ mhux iffukat fuq is-sewqan jista' jitfa' ħajjet ta' xi ħadd fil-periklu jew saħansitra tiswilu ħajtu. Għaldaqstant Dr. Vella ħeġġeġ lin-nies preżenti u lill-pubbliku sabiex jarfu l-urġenza tas-sitwazzjoni ta' sigurtà fit-toroq tagħna għaliex minkejja fatt li saru diversi sforzi f'dan ir-rigward għad baqa' xi jsir. Il-President Malti sostna fuq ir-responsabilità tas-sewwieqa fit-toroq tagħna hekk kif għandhom parti integrali fil-bidla meħtieġa fil-kultura. Fil-fatt minkejja d-distanzi qosra, il-President spjega li inċidenti ta' traffiku jibqgħu jseħħu kważi kuljum. Iżda ħidma kollaborattiva u dialogu huma ċwievet li waslu għal qalba tal-ħsieb wara l-kunċett Vision Zero. Fid-diskors tiegħu George Vella rrimarka li bħala poplu għandna nikkunsidraw mezzi alternattivi ta' trasport sabiex jonqos l-użu u l-konċentrazzjoni ta' vetturi fit-toroq. B'hekk tkun tista' tittaffa l-weġġa li jġor miegħu inċident ta' traffiku li l-maġġoranza tal-vittmi jinkludu ċiklisti, sewwieqa ta' muturi u nies miexja fit-toroq. Matul din il-konferenza tkellem ukoll l-Uffiċjal Reġjonali tal-Għaqda Dinjija għas-Saħħa li sostna li l-effiċjenza ma tistax tissostitwixxi l-ħajja u li s-sigurtà fit-toroq hija responsabilità fuq spallejn kulħadd. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Aron Farrugia.